ħanibdew verament bit-tajjeb il-ġimgħa tagħna fil-kumpanija tal-Prof Ġorġ Mallija. Kif inti? Grazzi ħafna. Bastajt li prof, issa allura kuntenti, ma m'għandix ngħidlek. Dak tiegħek dim talih bla dubju ta' xejn. It-titlu mhux se naqrah kollu għax twil. U le, Marija Santa. Illum awtur. Magħna bħala awtur. U awtur kurjuż għalija x'jienu naqra dwarek abbatni ċertu kurzita minn inti. Il-fatt li l-kodba għamina irnexxieli naqra ħafna mill-ktieb il-ġdid frisk u vera. Ekku. Il-professur Asfur fl-ispazju. U rnexxielek iżommni, jiġifieri l-kitba oġbitni ħafna u minn hemmhekk ħanibda minn dal-punto. Inti qed titkellem fuq xi ħadd illi inti ġġelni nsir nafu, però minn ħadd ieħor, minn mod. Xogħol tal-awtur, ovvjament. Iva. Laqatni ħafna kif tikteb. U speċjalment ikun xi ħadd bħal professur Asfur li huwa karattru eċċentriku kważi kartun fih innifsu, fatanka penġijhom il-kodba tiegħi wkoll jiena u meta ġejt biex nażel l-istil ta' tpenġija dal-ktieb għal ktieb ta' qablu li kien jismu l-professur Asfur. Fil-fatt għandi dan huwa l-ewwel ktieb, u dan huwa l-wieħed li għadu kif ħareġ issa li huwa mhux il-kontinwazzjoni tiegħu tax huwa ktieb kompletament differenti, imma bl-istess karattru li huwa l-professur Asfur. Sewwa? Meta kont ħloqtu l-idea kienet illi jkun eċċentriku għall-aħħar imma ovvjament dak it-tip ta' bniedem illi kapaċi jivvinta kollox. Mela aħseb fl-iktar affarijiet strambi possibbli u ħajjivvinthom. Fatt meta ġej biex impenġih ħadd mela bil-forsi li timpenġih fil-forma ta' kartun. Għaliex, għalfejn nifsu hu. Però jekk tippermettili, inti iddiskrivejtu hekk. Kien hemm raġel fartas b'ras donna ballum mifquh minn imnieħer twil u taħtu mustaċċi mibruma u taħt dawk ħal imbissem il-fuq minn daqna puntata. Ekku. Kolorita Ekku, fil-fatt meta ras speċi fartas u isa balluna, l-ewwel ħsibtek qed tiddeskrivi lili. Imma fil-fatt. Jiena persuna diplomatika ħafna, kont sa ngħidlek inti ddiskrivejt il xi ħadd. Le. Imma mbagħad le, ngħidlek sew, meta jiena kont ġejt biex noħloq il-professur Asfur, kont illi ma nikteb ktieb tfal, jien minn dak it-tip li ma tantx nikteb kodba tfal. Il-reputazzjoni tiegħi vordieri hija mibnija fuq ftit kodba biex ngħidlek. Jekk tissejħi la reputazzjoni insomma, ma jgħidu tfal il-kodba tiegħi hija fuq. U meta ġej biex nikteb il-professur Asfur, kont ili xi 7 snin ma nippubblika ktieb tfal. Imma meta jien bdejt nikbu, qisu jiena ħobb ngħid kiteb lilu nnifsu. Għaliex tant huwa karattru fabbli, tant huwa karattru ħelu, tant huwa karattru biex ngħidlek illi tieħu gost taqra fuqu, sewwa, li jiena nikteb jiena stess. Għasbi ħsibt, nikteb u l-professur żviluppa f'karattru komplu. Imma raġa ħareġ il-tifel li hemm ġo fik? U mhux dejjem. Naħseb qatt ma tliftu t-tifel li hemm ġo fik. Meta tfal, bil-fors inti tidħol ġo t-tifel ta' ġo fik. Għax inkella ma tiktibx għalihom. Sewwa? Min għandi il-fuq minn 60 sena. Allura speċi biex jiena nikteb għat-tfal u tfal jieħdu gost jaqraw il-kitba tiegħi, bil-forsi rid nitkellem bil-lingwa tagħhom. U l-fatt kont kuntent ħafna biex l-ewwel ktieb. Mbieħ kollu, reġa stampa, Chris Gruppetta tal-Merlin Publishers kif ta' finti speċi, ta' ġiriku dawnek. U mid-dera ntoġob. Fil-fatt meta ħareġ it-tieni wieħed anka xi għalliem ħbib tiegħi illi attwalment jużaw il-ktieb bħala reader fil-klassijiet tagħhom. Għallu li Marija Santa tfal kif se jiġġennu mela. Fil-fatt waqt konverzazzjoni l-kelmijak, għax jingħatlek sfortunatament il-qari qed jonqos fit-tfal u inti raqqat li ikkwotajt li stħarriġ partikolari interessanti ħafna. L-ewwel it-tfal jaqraw iktar mill-kbar, ejjen bidejlu hekk. Nibdew minn hemmhekk sewwa. It-tfal ovvjament iktar jinsilfu għal dak is-sens ta' fantażija li kapaċi tihom il-ktieb. Sewwa. Issa, fil-fatt aħna dejjem ngħidu mal-tfal meta nġodhom jaqraw għaliex moħħhom fil-mobile, fil-computers, eċetera. Kien hemm riċerka ftit snin ilu fil-fatt l-Iżvezja illi indikat li talaqas it-tfal Svediżi għax kien testjaw fuq tfal Svediżi, kienu qed imorru lura lejn il-ktieb tal-karti. Għaliex? Għaliex tiftakar li t-tfal jħobbu l-innovazzjoni, jħobbu xi ħaġa ġdida. Issa, il-mobile, il-computer, it-teknoloġija ma di ġdida. Saret qadima, da ġdid. Minn fommok Ekku. Li aħna naħdmu ħafna. Kienet riċerka fil-fond ħafna, seg din it-tfal Maltin jimxux l-istess bħat tfal Svediżi, ma nafx. Li naf huwa illi bla dubju ta' xejn, pereżempju, meta jiena nametti miegħek għandi ħafna x'nagħmel Stef, iżu marriġ, bħala xogħol huwa l-università
Barra minn hekk, jiena workaholic minn dak it-tip li għaddej kontinwament. Allura meta anke ħafna skejjel jistidnuni biex immur anke nkellem l-itfal fuq appuntu fuq dal-ktieb fuq l-ewwel wieħed pereżempju fuq kod boħrajn li jaqraw fl-iskejjel rari ngħid iva. Biss nammetti miegħek xi sena ilu aċċettajt f'iskola minnhom fejn kienu qegħdin jaqraw il-professur Asfur l-ewwel wieħed fil-Form 1. U kieku taf kemm ħadd gost. Kieku taf da tfal kif daħlu fil-font tiegħu dal-karattru u n-nies u xaqsuni fuq hekk u dak kif ġiet l-idea tal-fekruna titkellem. Il-fekruna by the way titkellem biss jew fl-ispazju jew meta jkun qed jaqbżu minn dimensjoni għall-oħra. Fil-fatt ma niċċekkja tiegħi għattilhom tom titkellmu le fil-ktieb biss titkellmu. Ekku. Imma vedi anke saħansitra vedi dan daħlu fil-kursi tagħli anke saqsewni min kienet dik it-tifla li iddedikajt il-ktieb għalih li t-tifla toħti kif jiġu l-affarijiet li mbagħad waslet feta fejn huma stess kien qed jaqraw fil-klassi. Tista' timmaġina x'bokka miskina. Ma żomma. Qed issemmi l-età ta' Form 1, ġifieri tgħidli 10-11 sena. Isu mirad jisu bej 9 u 12 isu ma' kemm anke taqblu ħajjoġobhom. Jekk it-tfal ħobbu jaqraw ħajjoġobhom żgur. Jiena li fih huwa f'ngħidlek qabża ġol fantażija. L-ewwel wieħed irakkuntaħ tifla jisimha Katrin. It-tieni wieħed irakkuntaħ Pawlu. Li huwa ħabib ta' dik l-istess tifla ma li issa marret l-Awstralja x'kella xi tija ma tiflaħx eċetera, allura Pawlu qed jirrakkonta. Allura min ktib għal ieħor dejjem nibdel narratur biex indaħħal dejjem elementi differenti tal. Inti naħseb ukoll daħħalt ukoll element għax intu taqra pereżempju beda jiddeskrivi li l-nnifsu Pawlu li m'għandux kwiet, jħobb ħafna l-matematika wara ftit taqbiżlu jrid jagħmel xi ħaġa. Naħseb provajt twassal messaġġ ta' nafu li sirna nisimgħu ħafna bl-ADHD bl-awtiżmu ġifieri. Pawlu wieħed minn dawk, iva. Pawlu minn dak it-tip li m'għandu paċenzja ta' xejn imkien, biss imbagħad jekk toġbu xi ħaġa jiġġennem fuqha. Min jaf kemm hemm it-tfal bħalu. Fil-fatt l-idea tiegħi kienet ovvjament li it-tfal li jħossuhom hekk li qegħdin jaqraw il-ktieb jidentifikaw miegħu, iħossu li huma bħalu. U jekk Pawlu kapaċi jitla fl-ispazju biex iġġieled l-aljeni, mela tal-aqqas fl-immaġinazzjoni tagħhom, it-tfal jaqraw dak ktieb l-istess ħaġa ħajħossuhom. Jiena lija kull meta nikteb ktieb għat-tfal, l-intenzjoni dejjem hi li nistimulahom l-immaġinazzjoni. U iktar tas-subien taħseb? Ma naħsibx ta' fil-fatt l-ewwel wieħed kif għadlek narratriċi kienet tifla, sewwa, u fil-fatt dak ktieb introduċejt ukoll professur oħra, il-professur Remxula, illi hija antropologa, sewwa, fadili professur Raġel, jew professur Asfur, u professur Remxula li hija mara. Mal fejn laqtu dan Asfur, għaliex professur Asfur u mhux professur. Hawnhekk ħanikxef daqsxejn, kien laqam għalih, kien laqam speċi biex ngħidlek. Għall-ewwel Katrin fl-ewwel ksib taħseb illi kien qisu Asfur, hekk speċi ta' fimt il-vent twil. Fil-fatt eventwalment niskopru għaliex sejjaħlu l-Asfur għax kien fissat fuq l-idea li jtir. U fil-fatt fl-ewwel ktieb jivvinta par ġwienaħ il-bisaħ tagħhom fil-fatt kien kapaċi jtir. U il-professur Gremxula li hija biologa wkoll sewwa dejjem kien issemmi l-Gremxul u kif il-komunitajiet tal-Gremxul għalaw ila Gremxula u tant oġbita li stess ta' spiss tiffirma Gremxula. Allura speċi it-tfal kollha jlaqmu lill-għalliema tagħhom. Għattawk xi laqam fra. Jien għamilt 16-il sena Stef qabel ma bdejt l-università, għamilt 16-il sena għallem fi skola sekondarja. Mela kellek naqra. U żgur li kelli laqab, u mhux wieħed u tnejn vordieri, speċi għax konna f'impenġi kienu qalaw li Caravaggio darba minnhom. Imma l-laqam prinċipali tiegħi dak iż-żmien kelli daqna sewda folta. Kienet vordieri Barabba. Dak kien il-laqam tiegħi is-seminarju konna għaddem jiena. Niftakar xokk kontajthom għaxin joħroġ ħafna demet għaxxar leħja. Allura speċi ta' kont nħallija ma' 6 xhur u mbagħad inneħħiha. U minn ma naf laqma wieli sewwa kien wasal iż-żmien neħħi id-daqna. U jarawni waqt l-assembli daw mingħajr daqna. U għadhom kif qalawni dal-laqab imma xorta waħed. Allora daw it-tfal ħajidentifikaw ukoll mal-fatt li dawn il-professur tal-bniedem ta' erf kbir li kapaċi jivvinta kollox jew inkella l-professur Gremxula illi għandha dik il-kapaċità li tanalizza anka id-DNA ta' bniedem f'ħakkatajn u tivvinta drogi li jistgħu jgħinuh, eċetera, eċetera. U wkoll imlaqmin. Allura huma ħajħossu wkoll anke f'dak sens identifikazzjoni. Għaliex jien professur, ovvja, semmejt inti stess. U minn dak li jkun meta jgħid dak professur, min jaf x'jaħseb. Fil-fatt il-professur mhux xejn, professur huwa bniedem bħal oħrajn l-istudja. Issa, it-tfal għalihom professur, forsi ħaġa li ma tilħaqiex. Imma kien professur jismu Asfur f'ġieħ il-bambin. Jew kellha l-professur jisimha Gremxula, f'ta' waħda saru aċċessibbli. Dik importanti ħafna.
Ovvjament. Sabiħ dal-konċett li qed tiddeskrivi għax vera, għaliex awtomatikament inti tpoġġi l-xaħat fuq podium, fuq. Mhux veru, mhux veru. Mux sa jkolli konverzazzjoni mea, mux sa nifmor dak minn jaf kemm għandu Umbat, fil-fatt nista' ngħid bil-Prof George, inkredibbli taqbad parla miegħu tinsa li qed titkellem għax. L-isfortuna tiegħi li anke jien ninsa li qed nitkellem u ngħid wis, għolli dik il-problema tiegħi imma ifhimni dik l-idea u ġa darbek mbagħad tidħol fl-istorja dal-professur inventa spaceship u f'daqqa waħda jirrealizza l-fakruna tirrealizza li ġejjin l-aljeni attakkaw lid-dinja, allura rridu jsalvaw lid-dinja. Ovvjament Pawlu jgħat fuq u dimnet u tala maħħom. Uġek. Issa, it-nejlum għandhom element ta' xaħġa li jtiru. L-wieħed kien qed itir, it-tieni wieħed fl-ispazju. Nassum li diġà bdejt berra nattiret wieħed. U ġa għandi storja miktuba qasira li xaktar ħatider f'magazin lokali Vordiri li ukoll tinvolvi t-tajran, mhux se jidħol fiha. Inti kellek xi ħolma ta' tifel li ttir xi darba? Le, ma jien minn dejjem kont iħobb il-fantaxjenza, minn dejjem kont iħobb meta kont tifel żgħir. Jien kont bookworm ovvja speċi, kont imur librerija 3 darbit fil-ġimgħa nieħu 3 kotba fis-vakanzi u nitħamhom kollha. Qatt ma tallimt Stef. Da s-sajf prova jgħallimni Fabio Spiteri, ma nixilux sissa, imma post ta' s-sena d-dihla. Għalix, kont nipreferi noqgħod bil-qiegħda fuq il-blaqat naqra. Sewa qatt ma tħalt fl-ilma, fadi diki. U minn dejjem kont naqra, u il-kodba l-iktar favoriti tiegħi barra s-sot, Enid Blyton, eċetera, eċetera. Kienu l-kodba tal-fantaxjenza. Dak il-kodba fejn żgħażagħ għandhom ajruplan li jistgħu jtiru bih, jistgħu morru lem. Allora, għalek rrit li anka fil-letteratura Maltija tfal. Kważi it-tfulija tiegħek. Il-professur Asfur fl-ispazju, intom kollha tfal. Illi rajtu l-ewwel wieħed, ovvjament, Iva, letteralment ġimatejn u għadu. Ġimatejn ħareġ Iva daqshekk. Għadu tarbija. U vedi nifsu waqtib waħdu, fodi mhux bil-fors taqra l-ewwel wieħed biex tifhem it-tieni wieħed. Imma ovvjament jekk taqrom it-tnejn tant aħjar. Mhux hekk hija, ħalli tkun taf aktar dwar il-karattru. U ovvjament tagħmel naqra inti mbagħad tiġġudika x'tip ta' karattru għandu hu ħalli tibda iżżid miegħu. Profs, verament ħadd gost. Bastat li profs. U għakka nibqa ngħidlek ma nasax li ngħidlek biss kemm napprezza s-suġġeriment. Grazzi. Kompli sejjerek. Grazzi. Għandek Zozija kontaġġuża. Jalla nibqa' hemm sa dak il-mument. Kompli vera, għandek Zozija vera ħelwa. Grazzi ħafna. Grazzi, il-ġimgħa tajba.